Naqraw salm ieħor, salm 27 ta' David, fejn hawnhekk għandna dikjarazzjoni ferrieħa tal-fidi tiegħu u l-assigurazzjoni tiegħu fil-mulej għaliex fil-kumpanija tal-biża' idub. Il-biża' jinħall fix-xejn. Salm 27. Is-sit huwa d-dawl tiegħi u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min se nibża'? Is-sit huwa d-difiża ta' ħajti. Minn min se nitwerwer? Meta l-malefatturi ġew fuqi biex jiddevoraw li laħmi, l-avversari tiegħi u l-edewwa tiegħi, otru u waqgħu. Avolja eżerċtu jikkampja kontrija, qalbi mhix se tibża'. Avolja tkun gwerra kontrija minkejja kollox f'dan se nkun konfidenti. Ħaġa waħda jiena tlabt mingħand is-sit, dik se nfittex. Illi nammar f'dar is-sit il-jiem kollha ta' ħajti biex nara l-ġmiel tas-sit u nimmedita fit-tempju tiegħu. Għax hu milgħux se jostorni fit-tabernaklu tiegħu fil-post sigret tat-tinda tiegħu se jaħbini, se jollini fuq blata. U issa rasi se tkun mollija fuq l-edewwa tiegħi madwari se noffri fit-tinda tiegħu sakrifiċċji bajat ta' ferħ. Se nanni iva, se nanni tifħriet is-sit. Isma' sit meta ngħid bleħni u kun grazzjuż miegħi u eġibni meta tfittxu l-wiċċi qalbi qaltlek wiċċek u sit se nfittex. Taħbix wiċċek bot minni. Twarrabx il-qaddej tiegħek bir-rabja. Int kont l-għajnuna tiegħi tabbandunanix u lanqas titlaqni u sit Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Għax missieru ommi telquni iżda is-sit se jiġborni. Għallimni triq ta' kosit. U mexxini fuq modija għatja minħabba l-opponenti tiegħi. Terħinix għax-xewqa tal-avversarji tiegħi għax-xhieda folozz għamu kontrija u dawk li jieħdu nifsijiet ta' vjolenza. Kont iddispra kieku m'hemmx li qatt nara t-tjieba tas-sit fart il-ħajjin. Stenna lis-sit. Kun qawwi u ħalli qalbek tagħmel kuraġġ. Iva, stenna lis-sit. Amen. Missiet ismawiet. Kelmtek mhux biss hija sabiħa, imma utli hija essenzjali għal ruħna u nitolbuk mulej biex minn dawn l-anijiet li għadna kif smajna ta' bilħaq nisiltu dak in-nutriment illi neħtieġu biex inkomplu tul il-pellegrinaġġ li ntaqabbatna fih bil-ħrixtna mill-belt tal-Irda u issa għaddejtna minn dak il-bieb dejjaq fuq vjaġġ fid-direzzjoni ta' Sion ten fuq. Il-belt Ġerusalem tas-sema illi il-perit u l-bennej tagħha huwa proprjament int stess. Fija inti qed tiġbor il-dawk kollha illi wieġbu għas-sejħa tiegħek. Grazzi missier tal-li inti Alla ta' kumpassjoni li ma bħala, Alla ta' ħniena u del-ħniena tajtna prova tagħha billi ma frankajtix l-istess ibnek ma tajtu għalina l-koll biex b'miegħu u bih tatina b'xejn il-ħwejġ kollha. Nitolbuk mela issa biex kif għandna nisimgħu kelmtek mxandra lilna, ikollna l-erf minn fuq u fehma tajba biex ta' bilħaq nożżuha fi qlubna ħalli ma nidimbux kontra tiegħek. Amen. Għaw mi jibża minn Ġurdin, imma mbagħad m'għandux il-biża' t'Alla. Ma tagħmel sens vera. Kif l-emozzjonijiet tagħna kapaċi jkunu imħarbta maqlubin rashom l-isfel. Meta tikkonsidra li l-bniedem kapaċi jibża minn kollox, però mbagħad imbiegħed minn Alla u ma jimpurtax. Għal kontrarju l-bniedem għal qalb Alla li huwa attiv fil-fidi tiegħu għandu dikjarazzjoni eżuberanti, dikjarazzjoni ċelebrattiva x'jagħmel. Meta hawnhekk David jiftaħ is-salm tiegħu b'mod ta' bilħaq splussiv fejn jgħid is-sit huwa d-dawl tiegħi u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min se nibża'? Is-sit huwa d-difiża ta' ħajti, minn min se nitwerwer. Aħna bħala Kristjani, Pawlu jgħid li aħna qisna naċ meħudin għall-biċċerija.
Ma f'dak wiex kollha aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Fiżikament dgħajfa bħal nies l-oħra, però fl-ispirtu tagħna kapaċi nagħmlu din id-dikjarazzjoni li l-mulej huwa d-dawl tiegħi, il-mulej bl-ispirtu tiegħu ikkonvinċina dwar il-dnub, dwar il-ħtija tagħna, u rina aħna x'aħna realment konna mbedin minn Alla, m'għandniex il-biża' tiegħu, imissa wkoll is-sit huwa s-salvazzjoni tiegħi. L-istess Alla li jixlina huwa Alla li fih insibu l-kenn u l-refuġju tagħna. Is-sit huwa d-difiża ta' ħajti minn min se nitwerwer. Dan huwa l-ideal li huwa mqiegħed quddiem kull Kristjan. Nistgħu naslu biex ngħixu ħajja mingħajr twerwir, mingħajr waħx, mingħajr biża' għaliex għax ninsabu moħbijin falla l-imbierek. Il-biża' fil-Bibja jsemma l-ewwel darba meta Adam u Eva ma bdewx il-Alla. L-ewwel darba li jsemma fil-Ġenesi 3 vers 10 meta Adam wieġeb il-Alla, Alla qalu fejn int? U wieġeb smajt leħnek fil-ġnien u bżajt għax kont għarwien u ħbejt. Il-biża' huwa r-riżultat tal-ħtija vera, hemm il-ħtija, il-bniedem tilef l-innoċenza tiegħu u flok ma ġera li Alla biex isib ħnina minn għandu ħarab minnu. U dik l-istorja għadha qed tirrepetu ruħha sal-lum. Il-bniedem jaħrab minn Alla, ma jridx li kollu x'aqsam miegħu u jgħix fil-biża'. Bħala konsegwenza jgħix fil-biża'. Il-biża' il-dnub iġib miegħu kuxjenza ta' dispjaċir, kuxjenza imnizza u twerwir. Twerwir mill-ġudizzju tal-Alla. Għax anke l-Apostol Pawlu fir-Romani 1 jgħid li l-pagani illi bidlu l-glorja tal-Alla fi xbija korruttibbli ta' tjur u ta' rettili, jafu fihom fushom illi meta jagħmlu dawn il-ħwejjeġ ħaqhom il-ġudizzju, ħaqhom li jkunu kkondanni, mhux biss jagħmluhom, ma jifirħu f'dawk li wkoll jipprattikawhom. Il-dnub iġib twerwir miegħu, twerwir ta' ġudizzju u għandu wkoll ħabta illi min huwa infettat bil-biża' x'jiġrilu. L-ewwel nett ma jkunx kapaċi jaqdi dmiru kif suppost quddiem Alla. Għandna fil-parabola tat-talenti wieħed irċieva 10 u ħaddimhom irdupjom, li 5 irdupjom. L-ieħor li irċieva talent wieħed meta sidu ġilura għallu hawn watta il-flusek. Illi jiena ħbejt u ħbejthom il għaliex bżajt minnek għallu. Bżajt minnek. Għax kont taf li inti bniedem aħrax u mqit. Imma appuntu il-biża' sikwit jiskwalifikana milli nagħmlu d-dmir tagħna kif suppost. Jiskwalifikana wkoll jew ma jippermettilniex li nagħtu xhieda kif suppost. C.S. Lewis jgħidilna illi aħna obbligati nuru lil wien Kristjani tagħna jekk irridu nkunu leali lejn Ġesu Kristu. Ma nistgħux nibqgħu nilqabuha ta' xi ħaġa li maħniex meta attwalment aħna nappartienu għal Ġesu Kristu. Però il-biża' sikwit iżomna lura milli nuru ta' bilħaq x'aħna. Fi-Ġwanni, speċjalment fil-Vanġelu ta' Ġwanni, dan il-ħsieb huwa preżentat lilna sikwit. Ġwanni 7 vers 12 jgħidilna kien hemm ħafna tgergir fuqu fost in-nies għax xuħud kienu qed jgħidu u raġel tajjeb. Oħrajn kienu qegħdin jgħidu le, iżda qed iqarraq bin-nies. Ma dan kollu ħadd ma tkellem fil-beraħ fuqu minħabba l-biża' tal-Lut. Minħabba l-biża' tal-Lut. Xi ħaġa li xi ftit jew wisq tiġri lilna wkoll li ma nurux aħna għaliex għax nibżgħu. Nibżgħu nitilfu l-fama tajba, reputazzjoni tajba tagħna. Pawli jgħidilna aħna ma nistħix mill-Evanġelu ta' Kristu u frattant il-biża' iżomna magħluqin, iżomna friżati, jipparalizzana. L-ar effett li ħalli l-biża' fuq il-bniedem huwa li ibarrieħ iżommu barra bit-gawdija eterna tal-Alla l-imbierek. Xi ħaġa illi tixxokjak meta taqra l-ewwel darba jekk taqra b'attenzjoni ovvjament,
fl-Apokalissi 21 wara li ddeskrivi Ġerusalemm il-ġdida nieżla mis-sema mingħand Alla, jgħid illi il-beżżija u dawk li ma jemnux il-moqżiża u l-qattira uż-żiena u s-saħħara u l-idolatri u l-giddieba kollha ikollhom semhom fl-qadira tan-nar li tħeġġeġ bin-nar u l-kubrit, dinja t-tieni mewt. Ma tinnota li l-ewwel li jsemmi minn ħafna dnubiet u ħafna qasijiet. L-ewwel semmija il-beżżija. Il-beżżija. It-tieni dawk li ma jemnux. Kieku ktibta jien din kont nagħmel dawk li jemnux l-ewwel. Però dija kelma spirata. Hawnhekk qed jgħid illi ħafna nies jibqgħu ma jemnux, jibqgħu ma jersqux lejn Ġesu Kristu bil-fidi għax jibżgħu. Minn xiex jibżgħu? Mill-ġenituri tagħhom, mis-soċjetà, x'ħatgħid fuqhom, x'se jiġrilhom. Il-biża' huwa terribbli meta jorbotna, jassarna għalih innifsu. Ħafna mill-għaddejja, mis-servi fidili Alla, meta Alla sejħilhom l-ewwel darba, beżgħu. Beżgħu għandna Mosè li Alla derlu fis-siġra tal-għolliq taqbad u Mosè ġab 5 skużi. Beżgħu. Ma setax ipenġi quddiem għajnejh li qiegħed quddiem Farun u jikkmandah biex iħalli lill-poplu Iżraelita joħroġ ħalli jagħti qima lil Alla fuq il-muntanja. L-istess ħaġa għamlu profeti aktar tard. Ġeremija wieħed minnhom. Alla sejjaħlu meta kien għandu żagħżugħ il dan ir-raġel. U f'kapitlu 1 jagħtina xi ħaġa dwar is-sejħa tiegħu. Alla qallu la tibżax minn wiċċhom għax jien miegħek biex neħilsek jgħid il-mulej. Raġuni waħda għaliex ma nix nibżgħu il-mulej huwa magħna. Il-mulej huwa magħna. L-istess ħaġa Eżekjel. Eżekjel illi serva lil-nies Alla fl-eżilju fil-bidu meta sejħlu Alla qallu l-istess ħaġa. U intom il-bniedem la tibżax minnhom u minn kliemhom la titbeżżax għalkemm għolli u xewk huma miegħek. U qiegħed tagħmmar fost l-ekireb la tibżax minn kliemhom, la titwerwirx mill-ħsara tagħhom għax huma dar xewwiexa. Jridu nissettiljaw f'qalbna li qegħdin ngħixu f'soċjetà li huma xewwiexa għal Alla. Ma xewwiexa għal Alla. U kapaċi aħna naqgħu l-pressjoni tagħhom. Illi ninżlu għal-livell tagħhom u nagħmluha bħalhom. Bħalma jagħmlu huma. Pawlu wkoll meta mar Korintu Alla qallu il-mulej delu qallu tibżax, ma tkellem għax għandha ħafna nies f'din il-belt. Il-biża' sikwit jaqbadna u jorbotna u ma jħallinniex nagħmlu illi aħna fid-dmir li nagħmlu. Jekk l-apostli u l-profeti kellhom bżonn it-tisħiħ t'Alla u l-emanċipazzjoni tagħhom mill-biża', aħna nistgħu nassumu għandna bżonn l-istess intervent ta' Alla. Għandna bżonn naslu bħalma wasal David din id-dikjarazzjoni tiegħu is-sit huwa d-dawl tiegħi u s-salvazzjoni tiegħi minn min se nibża' is-sit huwa d-difiża ta' ħajti minn min se nitwerwer. Hemm loġika sabiħa hawnhekk. David qed la darba l-mulej huwa d-difiża tiegħi m'għandix għalfejn nitwerwer. Il-mulej huwa adekwat biex jipproteġini, Ġesu fatti jgħid li qaxxara waħda ma taqa' minn raskom mingħajr missierkom. Li kieku nafu ta' bilħaq il-Alla, Alla providenti, Alla omnipotenti li ħarisna, m'għandniex għalfejn nibżgħu. M'għandniex għalfejn nibżgħu. Imma il-biża' jista' jingħeleb. U din illi se nikkonsidraw flimkien. Il-biża' jista' jingħeleb. Il-Kristjan kapaċi jgħix ħajja mingħajr biża'. Kapaċi jgħix fl-ispirtu ta' dan is-Salm, Salm 27. Avolja eżerċitu jikkampja kontrija, qalbi mhix se tibża'. Armata sħiħa ġejja kontrija mhix se tibża', mhix se tibża'. Kapaċi ngħiduha. Naraw kif nistgħu bil-għajnuna ta' Alla nelbu il-biża' li sikwit jassaltana. Il-biża' primarjament iridu nelbuh bil-fidi. Jekk aħna meta naqraw l-Iskrittura, naqrawha u ninsew mingħajr ma inħadmu dak li qegħdin naqraw, tajjeb, u allura qegħdin nirċevuha bil-fidi, tajjeb,
allura ħatibqa' fl-istess ikkakmat fl-istess biża'. Il-biża' nerbuha bil-fidi. Ġwanni jgħid illi min jeleb id-dinja li f'dak li jemmen Ġesu huwa l-Messija. Din il-fidi hija li teleb id-dinja. Fidi operattiva, fidi vivaċi, fidi li tistrieħ fuq il-kelma infallibbli ta' Alla omnipotenti. Illi David hawnhekk jesprimja f'vers 8 meta qed fitxu lil wiċċi qalbi qaltlek wiċċek osid jien se nfittex. Hija ir-rispons real tal-fidi. Alla qed jistedinna biex infittxuh, biex namru fil-preżenza tiegħu u ir-rispons tal-fidi tagħna jkun wiċċek osid jien se nfittex. Dak huwa l-iskop tal-Bibja kollha. Li Alla qed ikellimna u jien ħan nirrispondi għal dik il-kelma tiegħu li tagħtini l-ħajja. Ħanelbu l-biża' allura billi nieqfu fuq il-wedi divini. Il-wedi divini huma parti mill-Iskrittura Mazza. Pietru jiddeskrivihom bħala wedi kbar u prezzjużi li bihom naħarbu mit-taħsir u l-korruzzjoni ta' din id-dinja. Il-wedi divini illi Alla poġġa qudiemna ħwejjeġ tajba. Vers 10 David jgħid għax missieri u ommi telquni iżda s-sit se jiġborni. Kemm il-darba nisimgħu għadin matul l-Iskrittura kollha, ripetutament, la tibżax jew la tibżawx, għax jien fdejtkom. Il-mulej jiġborna avolja ħadd ieħor jista' jkun traditur jew jinsina jew jabbandunana. Ħanelbu l-biża' wkoll billi nitolbu skont il-gwida ta' kelmet Alla. Il-Kristjan qalbini, il-Kristjan qalb tal-jun, kuraġġjuż huwa hekk għax jitlob, għax jiltaqa' Alla regolarment. Vers 7 isma' osid meta ngħajjad bleħni u kun grazzjuż miegħi u weġibni. Evidentament dan is-Salm 27 huwa miktub minn bniedem qrib ta' Alla. Qrib ta' Alla. Illi jkellmu u kapaċi wkoll jisma' il-rida ta' Alla għalih. Il-modija tal-fidi hija dejjem impenjattiva. Qatt mija rħisa jew faċli. Imma fiha premju kbir. Fiha premju kbir. Alla jippremja il-dawk li jfittxuh bil-ħerqa, li jfittxuh bis-serjetà. U l-espressjoni aktar evidenti li aħna qegħdin nfittxuh l-Alla hija meta nersqu lejh bit-talb tagħna. Talb u l-fidi huma maquda sfiq ma' xulxu marbuta flimkien. Ma stax tħollhom. Min jitlob jemmen u min jemmen jitlob. Itolbu allura l-Alla biex jemanċipak mill-biża'. Itolbu. Tibża tmur fuq ix-xogħol, tibża mill-eżamijiet li ġejjin, tibża mir-riżultat li ħadd mingħand it-tabib. Itolbu lill-Alla biex jeħelsek mill-biża'. David hekk għamel, għallimni t-triq ta' komulej, mexxini fuq modija għatja minħabba l-opponenti tiegħi, terħinix għax-xewqa tal-avversarji tiegħi, għax xhieda folozz għamu kontrija dawk li jieħdu nifsijiet ta' vjolenza. Ħafna drabi, jekk intom bħali, il-biża' minn fejn jiġi illa xi ħossuna medda minn nies oħra. Illi jaqsqsu kontra tagħna, li jpenġuna koroħ, li jimmalafamawna, fis-salmi dil ħaġa tissemma spiss. Hemm dawn l-opponenti illi fis-sigriet qed jippruvaw jagħmlulna ħsara. Illi għandhom nifsijiet ta' vjolenza kontra tagħna. Frattant David talab lill-Alla rigward tagħhom. Teleb il-biża' meta tħares lura u tkun taf li Alla qatt mhu se jiddiżappuntak. Qatt. Vers 9. Taħbix wiċċek bot minni, twarrabx lil qaddej tiegħek bir-rabja, int kont l-għajnuna tiegħi tabbandunanix u lanqas titlaqni u Alla tas-salvazzjoni tiegħi. U ta' bilħaq Alla iżomm il-patt tiegħu. Alla jagħmel patt ma' niesu illi ma jitlaqhomx. Illi ma jinsihomx, imma iwassalhom fil-destinazzjoni tagħhom. Fl-istess ħin, jekk it-talb tagħna huwa ġenwin, jekk it-talb tagħna huwa sinċir, se nimxu f'dik il-modija dritta u Alla jkompli konfermana fija. Alla jkompli isaħħaħna fija.
Vers 14, stenna l-sit, jikkonkludi David fil-salm tiegħu. Stenna l-sit, kun qawwi u ħalli qalbek tagħmel kuraġġ. Iva, stenna l-sit. Avolja forsi ma jkollokx it-tweġiba immedjata, kompli tama fih. Kompli tama fih. Għax Alla jaf bil-każ tagħna, bil-kull każ personali tagħna. Rridu nitgħallmu nafdaw ukoll fil-ħakma sofrana ta' Alla fuqna. Alla is-sofran l-uniku Alla għaref li jaf x'għandna bżonn, jaf jiġdilna, jaf x'jatina u meta u kif jagħtihulna. Ta' bilħaq persważi li Alla għandu għal qalbu l-interessi tiegħi, l-interessi eterni tiegħi. Mhux il-kumdità tiegħi, ma l-interessi eterni tiegħi. David kien persważ minna din. Fatti vers 13 jgħid, kont niddispra kieku m'hemmx li għad nara t-tjieba tas-sit fart il-ħajjin. David għadda sikwit minn perjodi kritiċi fejn ħajtu kienet anke medda, mdendla bħajta, u għawek qed jgħid li kont niddispra kieku m'hemmx li għad nara t-tjieba tal-mulej. It-tama tiegħu żammitu sħiħ, żammitu mingħajr ma jċedi. Bħal Kristjan fl-avvanz tal-Pellegrin, tajjeb għadda tal-Kristjan mill-wiet tal-umiljazzjoni. Esperjenza kera. Tad-dlamijiet. Imma għadda minnu, il-mulej għaddieħ mill-afflizzjoni, mill-prova. L-istess fil-ġlieda tiegħu kontra Apollun. Iġġielet u ħaseb illi ħajlaqqat id-daqqa tal-mewt, imma bis-sejf tal-Ispiritu finalment teleb. Din hija wkoll l-esperjenza tagħna. Illi nkunu persważi li Alla sovran jaf x'inhu l-aħjar għalina. U li kapaċi jaqleb kollox għal ġid tagħna. Kollox. Bil-mod tiegħu. Salm ieħor numru 46 jibda biex jgħid Alla huwa r-refuġju l-qawwa tagħna. Għajnuna prontissima fil-għawġ. Għalhekk mhux se nibża. Avolja l-art tinbidel u avolja l-muntanji jizzersqu f'qalb l-ibħra, avolja l-ilmijiet tagħha jgargru u jiraw, avolja l-muntanji irredu bil-kburija neffiħa tagħhom. Xorta waħda ma jibżax. Din hija l-kura tagħna għall-biża' skont kif jagħtilna Alla. Alla diġà infatti tagħna spiritu ġdid u differenti. Meta aħna dorna lejn Ġesu Kristu biex fih nsibu r-refuġju tagħna, il-ġid spiritwali kollu tagħna, Alla tagħna spiritu ġdid, vera? Tagħna spiritu ġdid. Tagħna residenti fina l-Ispiritu Santu. Biex jiggvernana, biex jiggwidana, biex jmexxina. 2 Timotju 1 vers 6 u 7 jgħidilna għal daqstant infakrek biex tkebbes mill-ġdid id-don tagħna. Jekk aħna forsi twarrabna fil-ġemp jew qabel kellna ministeru issa għajjejna, Pawlu l-Timotju għatilu kebbes mill-ġdid id-don tagħna fik, għax Alla ma tani spiritu ta' timidezza, li nkunu timidi, ngħixi, beżżija, nitwarbu fil-ġemp. Mhux spiritu ta' timidezza, iżda spiritu ta' seta' u ta' mħabba u ta' dixxiplina fuqna nfusna. Tal-ispiritu għatana. Pero rridu bil-fidi nimxu f'din il-modija. Dan iwassalna allura għal dikjarazzjoni għalbina inkwantu l-futur tagħna. David jibda biex jgħid is-situ għaddawlu s-salvazzjoni tiegħi minn min se nibża, imma anke rigward il-futur. Meta jħares il-qudiem, ħafna drabi aħna inħarsu l-futur. Meta Ġesu jgħidilna tinkwetawx għall-għada għax il-jum tal-lum għandu biżżejjed inkwiet. Tifhem? Ma tistax terfa' fuq spallejk it-toqol ta' għada ta' pitada tal-ġimgħa d-dieħla. Dan is-sens ħafna drabi nkunu ansjużi u nibżaw il għaliex qegħdin nippruvaw nerfgħu aktar milli nifilħu. Però inkwantu l-futur jekk inti titħares il qudiem, vers 6 David jgħid u issa rasi se tkun mollija, nnotaw il-temp futur.
Issa rasi se tkun mollija fuq l-edewa tiegħi madwari u se noffri fit-tinda tiegħu sakrifiċċji bajat ta' fer u se nanni iva se nanni tifħiriet lis-sit. Ġifieri inkwantu l-futur dan li se nagħmel. U mhux sanċedi, mhux se nitwarrab fil-ġemp. Id-dikjarazzjoni qalbina għal kull ma jista' jiġi qudiemi. Però hemm xi ħaġa importantissima jekk verament nixtiequ li ngħixu ħajja libera, ħajja mhux imxekkla mill-biżgħat ta' madwarna hija proprjament din. Illi timxi fil-modja tal-imħabba. Ġwanni l-Apostolu jgħidilna m'hemmx biża' fl-imħabba, anzi l-imħabba perfetta tixħet il-barra l-biża' għax il-biża' jinvolvi l-kastik. U min jibża' mhuwiex ipperfezzjonat fl-imħabba. Jekk inti beżan, finalment fl-aħħar mill-aħħar fl-analiżi kollha ħassib li inti bniedem li trid l-ħaddieħor jaqdi lilek aktarx milli inti tinvesti ruħek f'ħaddieħor. Il-modja tal-imħabba meta inti tħobb, meta inti titgħallem tħobb, tinsa lejk innifsek għax kapaċi tinxteħed għas-servizz ta' ħaddieħor. U hemm issib il-vera mbagħad feliċità u l-vera libertà. M'hemmx biża' fl-imħabba. Jekk hemm il-vera mħabba, jekk l-imħabba talla hija operattiva fina, dik l-imħabba tixħet il-barra l-biża'. Ma jistgħux il-biża' u l-imħabba ma jistgħux jagħmlu flimkien. Fejn hemm waħda dominanti, l-oħra mhijiex. Hekk taħdem il-biċċa xogħol. Ġesu, infatti jgħidilna li jekk aħna nibżgħu minn Alla, għandna fil-bidu għadna għaw mi jibża minn Ġurdien jew minn Wiża vera u jagħmel plejtu sħiħ ma mbagħad ma jibżax minn Alla. Jekk tibża minn Alla, il-biżgħat l-oħra kollha jsibu posthom. Jew jiġu fix-xejn, jew ma jħallukx ma tħallihomx jiddominawk. Kull biża' irregolari oħra ma jtelfukx mill-effettività tiegħek. Ġesu jgħidilna fil-Luqa 12 vers 4. U lilkom ħbibi jiena ngħid, tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem u wara dan m'għandhomx aktar x'jistgħu jagħmlu. Ma wissikom minn tibżaw. Ibżaw minn dak li wara jkun qatel għandu l-poter jixħed fl-infern. Iva ngħidilkom minn dan ibżaw. Minn min? Minn Alla. Għal l-imbierek li għaskom kompassjonali u jader u jaħfer ma jħallix li l-ħatja mhux ikkastigati. Dan u Alla tal-Bibja. Alla kif wera li hu nnifsu f'Sidna Ġesu Kristu. Li daqs kemm laqa lill-pubblikani u l-midinbin laqahom. Imma l-dawk faċċoli u b'reliġjożità falsa x'kellu għalihom gwaj għalikom skribi u farizej ipokriti għal kemm il-darba. Meta wieħed jibża minn Alla, kull biżi ieħor jiġi fix-xejn. Allura rridu li ħallu l-xewqa tagħna, il-mira ta' ħajjitna tkun regolata b'ħaġa waħda biss. Vers 4. Ħaġa waħda jiena tlabt mingħand is-Sit. Kieku ma qrajniex is-salm u saqsejtkom qabel ma qrajnieh x'tixtiequ ħaġa waħda mingħand is-Sit. Mija x'konna nitolbuh. David bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu għażilha dil ħaġa waħda. Ħaġa waħda jiena tlabt mingħand is-Sit u dik se nibqa' nfittex. Ġifieri tkun hemm dan l-impenn, li tkun hemm din il-determinazzjoni minn naħa tagħna. Nibqgħu nfittxuha. X'inhi? Illi nammar fid-dar tas-Sit il-jiem kollha ta' ħajti. U ċoj li jiena nibqa' close, nibqa' intimu, nibqa' nammar qrib ta' Alla. Biex nara l-ġmiel tas-Sit. Alla huwa Alla infinit li fih il-qalb umana ssib l-għaxqa tagħha. L-iżbal tagħna, l-iżbal kardinali tal-bniedem huwa li qed jipprova jtella l-ilma minn bjar imxaqqin illi ma jistgħux iżommu ilma. U jinsew fl-istess kien il-funtana ta' ilma ġieri. Ġesu lis-Sammaritana qalilha kull min jixrob minn dan l-ilma
jerġa' jabdu l-ħaġġ, l-ilma tal-bir. Imma l-ilma, kull ma jixrob l-ilma li nagħtih jien, isir fih funtana ta' ilma ħaj għal ħajja ta' dejjem. Nammar fid-dar tas-sit li mkun ta' ħajti, nara l-ġimil tas-sit u nimmedita fit-tempju tiegħu. Il-qalb tiegħi nfittex nimlija biħsibijiet denji dwar Alla. Bir-riżultat li l-biża jibda jitmermer minn ma' qalbna. Bħal kieku għandek dik il-katina li qed trossok, li qed taqtalek nifsek, dak il-biża tibda titmermer, tibda tinqata'. Vers 5, għax f'jum il-għawġ se jostorni jew se jaħbini fit-tabernaklu tiegħu. Fil-post sigriet tat-tinda tiegħu se jaħbini u jollini fuq blata. Xittet iżjed, vera? Meta Alla kapaċi jostorna fl-għamara tiegħu, jollini fuq blata l-image hija waħda sabiħa. Meta dari fi żmien David kienu jiggwerraw bejniethom, min kienu kun fuq l-oli kien jirbaħ. Għaliex? Għax fuq l-oli tajjeb inti tista' spara l-isfel u ħaddieħor mill-qiegħ ħajsibha diffiċli biex jattakkak. Il-mulej huwa dak li jollina fuq blata. Allura l-aħwa, beħsiebna nappellaw biex Alla jibdilna, jekk aħna nies timidi, jekk aħna nies li qegħdin noqogħdu lura, u għalġina forsi ngħidu li aħna umli. Il-bniedem umli, mhux dak li jiskansa d-dmirijiet tiegħu. Imma dak li jaf id-doni li ta' Alla u jfittex iħaddimhom bil-fedeltà kollha. Kapaċi ngħidu bħal David is-sit huwa d-dawl tiegħi u s-salvazzjoni tiegħi minn min se nibża. Is-sit huwa d-difiża ta' ħajti. Minn min se nitwerwer. David li kiteb das-salm kellu iħabbata kontra Sawl għal ħafna snin. Sawl kien qiegħed isus warah, ifittxu biex joqtlu. Għalih kien qed jgħir għalih. Immaġinaw ikollok il-xi ħadd illi qed ifittxek biex joqtlok. U David daqqa jmur għand il-Filistin, daqqa jinħaba fl-ar ta' Engedi u diversi postijiet oħra. David illi kellu kol ħabbata anke ma' ibnu l-Aziz Absalom irribella kontra tiegħu, prova jħoddu t-tron tiegħu. David ukoll kellu jiffaċċja ta' fuq l-istorja. Il-ġigant Gulija 10 piedi kien dal-ġigant. U meta raħ dal-ġigant għallu inti ġejt minn għalik kontra kelb bil-stikka fidejk. U David għallu inti tiġi kontrija bla labarda u bil-lanza, ma jiena niġi kontrik fisem il-mulej tal-eżerċiti li inti sfidajt. U taf mir-rebaħ. Mir-rebaħ. Il-mulej huwa d-difiża ta' ħajti. Dawk l-istejjer qegħdin hemmhekk biex juruna li Alla huwa dak li jagħtina r-rebħa u meta nkunu moħbijin fih, meta nkunu fuq nagħtijaw m'għandniex għalfejn nibżgħu. Għamlu kuraġġ jgħidilna Ġesu għax jien qelibt id-dinja. Jien qelibt id-dinja. Bil-mewt u r-reżurrezzjoni tiegħu fuq is-salib u issa molli flu għal smewwiet id-dinja hija tiegħu. Kull awtorità mogħtija lilu. U allura jekk aħna fuq nħatijaw m'għandniex għalfejn nibżgħu. F'nofs il-gwaj preżenti tiegħek iċċedix. Għaddej minn xi għaddej iċċedix, agħti ħin l-Alla biex intervjeni għalik. Ħankunu persważi li dan Alla tagħna missierna huwa favur tagħna. U jekk Alla huwa favur tagħna, min jista' jkun kontra tagħna. Bir-raġun David irraġuna il-sit huwa d-difiża ta' ħajti minn min se nitwerwer. Amen.